Pixxina state of the art. Hekk il-coach ta' tim nazzjonali tal-water polo iddeskriva l-pixxina l-ġdida maħsuba l-Għawdex li għaliha kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Gvern u l-privat il-ġimgħa li għaddiet. Waqt One News Breakfast, Carlizzo tkellem dwar il-faċilitajiet li bihom se tkun mamra l-pixxina u kif dawn ħabtuha sew ma' dawk ta' barra minn Xtutna. Aħna mdorin naraw barra minn Malta, aħna nsifru ħafna ġifieri nilagħbu kontra nazzjonijiet iżgħar u kbar minna u daw kollha ikunu ikollhom pitches, pools u training fejn kun jistgħu jitrejnaw sew. Naħseb jien di Għawdex ħatkun xi ħaġa speċjali. Fuq l-istess mejda tad-diskussjoni kien hemm ukoll Alfred Kakija li spjega kif sa issa kienu biss iż-żewġ pixxini f'Lukandi f'Għawdex li joffru spazju għat-training li tim tal-water polo ta' Għawdex biex jommu fix-xitwa. Il-pixxina ta' Malta nbniet fil-1993. Ġifri għaddew da żmien kollu, kulħadd kien jgħid forsi nagħmlu waħda Għawdex, forsi nagħmlu waħda Għawdex, nħass bżonn illi ssir. Issa f'ħajja Alla li x-xewqa se ssir. Intqal li mħeġġa mir-riżultati eċċellenti miksuba mit-tim tal-water polo Malti huma ħafna żgħażagħ li qed jersqu lejn l-isport akwatiku. Forsi eventwalment issir ferra żgħira tan-National Sports School ukoll Għawdex. Why not? Għax aħna hawnhekk il-Maltin huma privileġġjati għax għandna skola għall-isport biss. Għaliex it-tfal ta' Għawdex m'għandhomx ikollhom. Iċ-Kakija qablu li riżultati jinkisbu minn atleti li minn teta żgħira juru determinazzjoni li jiksbu suċċess. Iżda biex jagħmlu dan iridu jkunu sostnuti bl-ispazji neċessarji. Spazji li bil-bini tal-pixxina f'Għawdex u eventwalment dik tal-Kottonera se jwaslu għal iktar suċċess f'dan l-isport. Aħna nkunu nistgħu wkoll iktar norganizzaw l-affarijiet. Jiena nixtieq li anki l-lob ta' Malta, anki kollok xi training camp ta' Malta, flok tmur tagħmlu l-Italja, tmur tagħmlu l-Ungerija, tista' tagħmlu Għawdex.